25 ta' Mejju San Grigor Seba' Papa għex bejn l-1028 u l-1085. San Grigor Seba' twieled fit-Toskana l-Italja u ġie magħmmed bl-isem ta' Ildebrandu. Studja f'Ruma mal-Patrijiet Benedittini u sar patri magħhom. Il-Papa Grigor Sitta għamlu segretarju tiegħu u meta l-Papa ġie eżiljat fi Franza huwa mar miegħu. Wara il-mewt, il-Papa Grigor Sitta fl-1047 Ildebrandu mar jgħix fil-Monasteru ta' Cluny fejn dam madwar sentejn sakemm il-Papa Iljun Erba' sejjaħlu Ruma biex jgħinu fl-amministrazzjoni. Meta l-Papa Iljun miet, ir-Rumani riedu lilu biex isir Papa iżda hu assolutament ma rridx u propona lill-Isqof ieħor biex isir Papa bl-isem ta' Viktor II. Warajh laħqu Stefnu 9, Nikola 2 u Alessandru 2. Meta miet il-Papa Alessandru 2, huwa kellu jaċċetta li jsir Papa u ħal isem ta' Grigor Seba'. Dan kien fit-22 ta' April tas-sena 1073. Kien il-bniedem tal-mument u bħala Papa ħadem bla qiegħda għall-Knisja fuq kollox biex jeqret is-simonija, xiri jew beħ ta' ħwejjeġ sagri, il-klerogamija li l-qassisin jiżżewġu u l-investitura, l-approvazzjoni tal-Imperatur għal kull nomina importanti fil-Knisja. Dawn ikkaġunawlu ħafna nkwiet u taħbit speċjalment fl-investitura, iżda minkejja kull awġ baqa' sal-aħħar ma qatax qalbu. Meta l-Imperatur Neriku Erba' tal-Ġermanja ried ikompli jagħżel l-isqfijietu, il-Papa skomunikah fis-sena 1076, iżda sena wara l-Imperatur nidem u l-Papa neħilu l-iskomunika. Fis-sena 1084 l-Imperatur reġa' r-rieda tad-di tiegħu u wara li assedja Ruma għal 3 snin daħal fiha u ħatel lil Hubert Arċisqof skomunikat ta' Ravenna bħala Papa li sar l-Antipapa Klement III. Sa dan it-tant il-Papa wara li kien reġa' skomunika lill-Imperatur kellu jħalli Ruma u jmur jirtira l-ewwel f'Monte Cassino u mbagħad f'Salerno fejn miet fil-25 ta' Mejju tas-sena 1085. Dan il-qaddis sofra ħafna bħala Papa u der imut tellif, iżda l-frott tal-ħidma fejjida tiegħu inħasset wara mewtu. Il-Papa Benedittu 13 ikkanonizzah fis-sena 1728. Dan il-Papa kien wieħed mill-akbar papiet u wieħed min-nies kbar tal-istorja. Meta Alessandru miet, il-poplu u l-kleru bdew jgħidu bleħen wieħed fil-Bażilika tal-Lateran waqt il-funeral tal-Papa mejjed. Irridu lill-Ildebrandu Papa. San Pietru għażel l-Arċidjakonu Ildebrandu. Il-protesti tiegħu ma swew xejn, kien il-bniedem tas-sija. L-awsterità tal-virtujiet tiegħu u l-ħila tiegħu fl-amministrazzjoni kienu jikkmandaw ir-rispett ta' kulħadd. L-aħħar kelmiet tiegħu kienu ħabbejt il-ħaq u batt il-ħażen għalhekk immut fl-eżilju. Xtaqt hawnhekk ninkludi xi siltiet minn omilija ta' Monsinjur Isqof Mario Grek li jagħmel nhar il-Ħadd 8 ta' Marzu tas-sena 2009. Dawn it-tip ta' żbalji fil-Knisja li kienu jeżistu fi żmien San Grigor jeżistu fostna wkoll. Xi ħud jiftakru li jħobbu l-Knisja, imma l-Knisja tagħhom mhix il-Knisja ta' Kristu. Oħrajn jippretendu li jitkellmu dwar il-Knisja mingħajr ma jafu xejn dwar x'inhi n-natura u l-missjoni tal-Knisja Kattolika. Ma nistgħux nikkonċepixxu Knisja li mhix maquda flimkien bħala Knisja waħda. Bħala Isqof tagħkom ma niswa xejn jekk ma nkunx maqut ma' Pietru jiġifieri mal-Papa. Il-Knisja tagħna hija duħħan jekk ma tkunx f'komunjoni mal-Papa. U f'dan ir-rigward il-komunjoni trid tkun mhux biss ta' natura ġuridika imma wkoll fis-sens wiesa' tal-kelma
jiġifieri li l-qalb tagħna tkun trid tħabbat mal-qalb tal-Papa ta' Pietru. Inkwantu l-evanġelizzazzjoni tal-insara tal-periferija, din hija waħda mill-isfidi tal-Knisja llum, bid-differenza li l-kategorija ta' dawk li jemmnu falla u l-kategorija ta' dawk li għalihom il-Knisja ma tfisser xejn qiegħda tikber. Ma nistgħux ma nagħtux każ ta' din il-faxxa ta' nies fil-kontinent Ewropew u nazzarda ngħid ukoll fis-soċjetà tagħna. Waħda mill-affarijiet li rriżultaw fil-missjoni doċeżana kienet li l-Knisja għandha tagħti aktar attenzjoni lil dawk li qegħdin fil-periferija, jiġifieri dawk li huma fil-bogħod mhux fiżikament imma spiritwalment. Din ir-realtà u jekk aħna parti minn din ir-realtà għandna raġuni valida biex nitħassbu. Dan it-tħassib m'għandux ikun tal-isqof jew tas-saċerdoti biss, imma tal-Knisja kollha. Irridu naraw kif se nwasslu l-Vanġelu lil dawn ħutna ħalli fil-ħajja tagħhom u madwarhom isseħħ bidla għall-aħjar. Il-fatt li madwarna nosservaw diversi sinjali negattivi li suppost iqanqlu fina xewqa biex l-affarijiet jieħdu nota aħjar jikkonferma li qabel ma jinbidlu l-istrutturi u s-sistemi hemm bżonn li jikkonverti l-bniedem. Issa aħna l-Kattoliċi għandna kultura reliġjuża, imma ma naħsbux bħali li l-imġiba tagħna u l-attitudni tagħna huma ħafna l-bogħod minn dak li jrid ilmu lejn Ġesu u minn dak li jippreskrivi l-Evanġelu. Għalhekk f'din is-sitwazzjoni bħal San Girgor, bħalma San Girgor ħass il-bżonn li jkun hemm ħidma ta' evanġelizzazzjoni, anki aħna li qed ngħixu din ir-realtà ma nistgħux ma nxandrux mill-ġdid il-bxara ta' Kristu jekk irridu nġibu l-bidla. U jien qed nilqa' l-isfidi li titlob minni il-missjoni li nxandar li Kristu fil-komunità fejn ngħix. Qed nipprova nagħti servizz kif nista' lill-komunità parrokjali tiegħi. Nuri rispett u sottomissjoni lejn is-saċerdoti li b'xi mod Alla ried jagħtini f'ħajti. Nipprova nressaq lura nies lejn Alla li dawn li tbedu minnu. Kemm noss u nitlob għall parroċċa u għall parruċċani tiegħi b'impenn u b'fervur. Talba mill-liturġija tas-sigħat. Agħti mulej lill-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-qawwa u l-ħeġġa għall-ġustizzja li bihom żejjent lill-Papa San Girgor Seba' biex jatwarab il-ħażen u kull xkiel u tħabbrek bl-imħabba għal kull ma hu sewwa. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.